Kif ninsabu fi żmien ta' fest il-forn tal-ħabs jinsab għaddej qatt jaħseb biex jipprepara l-prodotti tal-ħelu fost oħrajn sabiex jinbijaw lill-pubbliku. Dawn il-prodotti jsiru minn id il-priġunieri u l-qliħ se jkun jagħti imur għal nobli brisq Puttinu Cares. Fost il-prodotti li hemm għall-beħ hemm il-ħelu tal-miliet, soft toys u kalzetti mpinġija bl-idejn minn priġunieri nisa. Wan jużar il-forn tal-ħabs fejn tkellem mal-ispettur Charles Bonnici fejn spjega dwar xi konsisti dan il-forn. Min qudiem il-faċilità ħankunu miftuħin ukoll mill-20 sa 23 il-ġranet kollha, ġifieri mit-8 ta' filgħodu sal-5 filgħodu ħajkonna l-btieten malji u dawn l-affarijiet tal-miliet l-istess dal-ħelu tal-miliet u s-soft toys ukoll għandna l-kalzetti li huma impenġijin blidejn mingħand il-priġunieri nisa wkoll li huma sbieħ ħafna. U għatenna li s-servizz tal-forn tal-ħabs qed ikompli jikber, tant li qed jiġi mistieden b'mod regolari f'diversi attivitajiet. Illum il-ġurnata iva, illum il-ġurnata aħna qed nippruvaw anke nespandu ftit iktar il-xogħol tagħna għax qed niġu mistednin mill-irħula u jkun hemm okkażjonijiet varji bħalma wieħed jaf aħna mill-Valentine's Lem nerġgħu niftħu kollu nibqgħu sejrin blista.